Il-ġimgħa Ewropea li tfakkar il-kreattività u l-innovazzjoni diġitali, imsejħa Code Week, f'Malta ġiet immarkata bit-tnedija ta' skema ġdida u innovattiva bl-isem ta' Boost Your Coding, li għandha lan li tħeġġeġ aktar nies jagħmlu l-ewwel pass fid-dinja tal-coding, il-lingwa li qed issawwar il-futur diġitali. Din l-inizjattiva mnedija mill-Ministeru għall-Ekonomija u l-Innovazzjoni flimkien mal-Awtorità Maltija l-Innovazzjoni Diġitali, l-MDIA, se toffri għajnuna finanzjarja sa' €1,000 lil kull min għandu aktar minn 16-il sena u jixtieq jattendi kors bażiku jew introduttorju fil-coding. B'kollox hemm investiment ta' €400,000 għal din l-iskema. Il-kap eżekuttiv tal-MDIA Kenneth Brinkat spjega kif l-iskema hija miftuħa għal kulħadd mingħajr ma tagħmel l-ebda distinzjoni jekk applikant għandu xi esperjenza preċedenti fil-coding jew le. Ħadd tiftaħ billi ħajkun hemm l-ewwel fażi hija billi niftħu l-koll għall-education institutions biex ipoġġu l-korsijiet tagħhom fil-katalog tagħna li minn hemmhekk wara li jiġu approvati dawk il-korsis kull individwu li jixtieq jagħmel dal-kors sa €1,000 jkun jista' japplika u jieħu lura il-flus li jkun ħallas għal dak it-tip ta' kors. Żied jgħid li l-coding mhuwiex biss għal min jaspira karriera fit-teknoloġija. Tixtieq turi l-kreattività tiegħek tista' tagħmel kors tal-coding biex hemmhekk hija l-lingwa ħanejtek li tintuża biex isiru programmi ta' software fit-teknoloġija. Il-Ministru Silvio Xkembri spjega li permezz tal-Code Week l-Unjoni Ewropea taqqat lin-nies biex jesploraw kif it-teknoloġija qed taffettwa ħajjitna u kif il-coding jgħin fit-tfassil tal-futur tagħna stess. Qal li b'din l-iskema iċ-ċittadini qed jingħataw lodda biex jibdew dan il-vjaġġ u ħadd ma jitalla lura fid-dinja diġitali li qed tinbidel b'mod maġġel. B'din l-iskema oħrajn Malta tkompli tibni soċjetà fejn il-itteriżmu diġitali ikun importanti daqs il-qari u l-kitba u fejn kull ċittadin jingħata lodod biex jifhem u jħaddem it-teknoloġija li qed tiddefinixxi l-ekonomija tal-lum u ta' għada.